xaħna namlu għaw? Għax la tkellimna għadna l-Rumani kienu huma levvintaw disħana minn taħt l-art għadna li niġu nagħlqu propju mid-Domus Romana. Ejja naraw x'tallimna llum minn EKODJAR rajna kif l-air conditioner heat pump huma l-aktar żewġ modi effiċjenti ta' kif nistgħu nsaħnu inkes fud-dar tagħna. Skoprejna wkoll is-sistema tal-heat pump tista' tapplika diversi sistemi f'dik tas-saqaf, dik tal-iskirting, tal-ġemm kif ukoll under the floor taħt l-art. Rajna kif dawn is-sistemi jiġu installati fid-djar biex isaħnu u hemm minnhom anke jkesħu. Insomma, il-programm tal-lum kien imlisew infakkarkom dejjem biex titlu fuq il-website tagħna ekodjar.com fejn hemmhekk tesibu l-esperti kollha li jitkellmu waqt il-programm u tistgħu issaqsuhom xi mistoqsijiet ukoll. Nirringrazzja minn hawnhekk lil Pupa Makeup għall-makeup u lil File and Shape għad-wifer tiegħi u kif ukoll lil Heritage Malta. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla għall-programm ieħor ta' EKODJAR.